Lil kulħadd l-ewwel ħaġa. Mela, għal ħafna nies naf illi dan huwa l-iktar perjodu illi issa ħajjeħdu l-frott ta' kemm ilhom jirsistu. L-ewwel sajf forsi illi fl-aħħar ħanilbsu dak li sleeveless, tajjeb jekk inkunu nisa. L-ewwel sajf illi ħanilbes il-biesi iktar dojoq. L-ewwel sajf illi pereżempju mhux se niddejjaq illi mur il-baħar, okej? L-ewwel sajf illi forsi ħaniħu gost anke li mu kun mistiedna għal xi tix. Jew ħankun mistiedna għal xi get together meta qabel ħafna nisa jgħiduli għax kont inġib l-iskuża li ta' parsi għandi hekk u għax daqqa għandi s-cycle u għax daqqa ta' parsi uġieħ ta' ras u għax daqqa ta' parsi t-tifel ma jiflaħx u kont dejjem nevita dawn l-okkażjonijiet dan is-sajf fl-aħħar ħammur. Tajjeb ħaniħu pjaċir u anzi kważi kważi ħanorganizzhom jien l-affarijiet, tant jiena looking forward illi ngawdih. U hekk għandu jkunu hekk huwa xira, jiġifieri prosit, gawdu u ħudu pjaċir ta' dak il-frott issa illi qegħdin tieħdu. Mela, għal min però għadu ma bedix jew għadu jaħsibha jew għadu jitrattieni, issa xorta huwa żmien ideali għaliex. Għax kif nafu qisu jkun hawn ħafna iktar holidays, ikun hemm inqas ġen fit-toroq, allura kulħadd qisu jkollu daqsxejn iktar ħin milli kollu s-soltu, mela flok ma forsi naħlu ċertu ħin fit traffic. Dik in-nofsija, dik is-sija, dik forsi sija u nofs li frankajna nistgħu nagħmluha exercise. Ġifieri anke għal min għadu ma bedix, jekk jara minn dak il-għad biss, diġà hemm raġuni valida għalfejn is-sajf għandu jkun il-bidu, min jgħid il-Marija xi sħana, fis-sajf ħanibda. Iva, fortunatament, tajjeb ħanerġa' ngħidha, fortunatament, mhux sfortunatament. Il-fatt li inti anka tagħmel pereżempju exercise qabel toħroġ, studji sabu illi meta inti mbagħad qiegħda barra jew qiegħed barra, il-feelings tiegħek tgħix kemm ħajkunu aħjar. Ħadkun iktar kalm, ħadkun iktar kapaċi jampoġġu dik il-kelma tieħu pjaċir għax qiegħed rilassat, eċetera, eċetera. Ġifieri, anke jekk ninsew għall-mument id-dera, il-moħħ l-istat ta' moħħok ħajkun ħafna aħjar, ħatiħu ħafna iktar pjaċir il-postijiet li ħatmur għax sempliċement inti qiegħed tagħmel daqsxejn exercise. Dik number 1. Number 2 sabu kwali anka l-enerġija titjib. Nafu kemm ikollna bżonn enerġija fis-sajf għax is-sħana nifisha tajjina. Allura l-exercise awtomatikament l-enerġija ħadd iżdied ukoll. Però kif qed ngħidu dejjem aħna wieħed mill-priorities ta' ħafna nisa ikun illi id-dera. Kif se nider meta ħammur il-baħar, meta ħanamelek, meta nagħmelek, eċetera, eċetera. Sempliċement, tajjeb, anka jekk għadek tibda, għax inti qed titrenja, okej? Il-fatt li tlift ċertu ilma ħażin, kif inħabbu ngħidulu, dak li jgħidulu bl-Ingliż anka water retention, okej? Il-ġisem diġà ħajbda jidher aħjar. Mela mhux biss inti ħadd iċċaqlaq aħjar u ħadd tkun iktar enerġetika u ħadd tkun iktar pożittiva self-esteem aħjar, imma anke dera mill-ewwel ħadda tkun ftit aħjar. Fil-fatt, fost l-ewwel sintom li jsemmu li ħafna nies huwa il-ħwejjeġ qed jiġuni aħjar. Daħlet naqra saqqi, il-ħibs qed inħosshom aħjar, qed inħossni iktar it-townjata, dawn mhux kollha sinjali sbieħ. Mela għalfejn għandna inħallu 3 xhur oħra, 4 xhur oħra, forsi anke 5 xhur għax nafu Malta kemm is-sajf idum qabel ma nibdew nagħmlu xi ħaġa. L-aħjar żmien jista' jkun issa stess. Mhux għal kulħadd huwa l-aħjar żmien biex tibda, okej? Però l-aħjar żmien huwa dak iż-żmien illi inti qed iva. Jiena bdejt, jiena ħanaqbad u ma nġibx iktar skużi u ħanifoka fuq fejn nixtieq nasal. L-aħjar żmien jista' jkun illum. Alright, mela jiffukaw fuqha u titilfux iktar ġanet u iktar ħin. Mill-ġdid kif taħt nixtieq nerġa' nagħlaq li ngħid proset lil daw kollha illi ilhom jistaw jgħidu għall-erwieħ fl-aħħar is-sajf ta' 2017. Huwa dak is-sajf li tanti li nixtieq għax qed nidher inħossni u nġib ruħi ħafna aħjar. Niltaqgħu m'għandhomux. Have a great weekend.